L-Awtorità Maltija r-Riżorsi ħabbret l-estenzjoni tal-iskemi ta' għotijiet fuq xiri ta' sistemi li jipproduċu enerġija alternattiva għal residenzi Maltin u Għawċin. Il-gvern se jkompli jagħti s-sapport neċessarju biex il-djar residenzjali jisiru iktar dak li ngħidulhom energy efficient. U l-estensjoni hija parti minn dan il-pjan. Mal-1400 familja ser tkun qed tibbenefika mill-estensjoni tal-għotja fuq ix-xiri ta' sistemi fotovoltaiċi taħt il-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Din ser tiġi estiża sal-31 ta' Marzu 2014. L-għotjiet għax-xiri tas-sistemi ta' solar water heaters fis-settur domestiku taħt fondi nazzjonali ser jiġu estiżi sal-31 ta' Diċembru 2014 u mistennija li jibbenefikaw minnhom 1200 residenza. Mill-iskema ta' roof insulation u double glazing li qed tkun estiża sal-31 ta' Diċembru 2014 mistennija jibbenefikaw ma' 300 applikant tal-użu domestiku taħt il-Fond Nazzjonali. Min-naħa l-oħra l-iskema l-għotijiet ta' restawr ta' bjar domestiċi taħt Fond Nazzjonali li skont il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għar-Riżorsi fost l-aktar skema popolari mal-Maltin qed tiġi estiża sal-31 ta' Diċembru 2014. B'hekk huwa mistenni li sal-aħħar tas-sena d-dieħla il-fondi kollha allokati għal dawn l-iskemi jiġu użati u b'hekk ikunu jibbenefikaw aktar minn 3000 familja.